F'Mejju tal-2015 ir-rata tal-inflazzjoni kienet ta' 0.8%, waħda mill-anqas rati ta' inflazzjoni reġistrata minn mindu l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika beda jkejjel il-Harmonized Index of Consumer Prices kważi 20 sena ilu. Fil-fatt kien biss f'Mejju ta' sena ilu li ġiet irreġistrata rata ta' inflazzjoni daqshekk baxxa. Tul l-amministrazzjoni preċedenti, ir-rata medja ta' inflazzjoni annwali kienet ta' 2.8% jew 4 darbit aktar mir-rata osservata fit-12 xahar sa' Marzu 2015. Matul l-aħħar sena tal-gvern preċedenti, l-inflazzjoni f'Malta kienet saħansitra leħqet 3.2%. Fis-qarrija l-gvern qal il-politika preżenti hija raġuni ewlenija għalfejn Malta bdiet ikollha rata ta' inflazzjoni baxxa. Fil-fatt l-istqarrija żidet tgħid li filwaqt li l-gvern preċedenti qabbal il-familji bżieda ta' kważi terz fil-prezz tal-prodotti essenzjali tad-dawl, l-ilma, l-gass u l-fjuwil, il-gvern preżenti naqas il-piż bi 8%. Riżultat li joħroġ b'aktar mod ċar mis-surveys tal-Kummissjoni Ewropea li juru li filwaqt li taħt l-amministrazzjoni preċedenti kważi 2/3 ta' dawk l-intervistati kienu jqisu l-inflazzjoni bħala l-akbar problema l-familja tagħhom, dan il-proporzjon issa naqas bin-nofs.